Quddiem l-isfidi dejjem rebaħ il-kuraġġ li nagħmlu s-sewwa. Kien dan il-messaġġ ewlieni tal-Prim Ministru Robert Abela f'attività politika fiċ-Ċentru Laburista fil-Fgura il-Ħadd filgħodu fis-sfond ta' diskussjoni fuq emenda fil-Kodiċi Kriminali li bħalissa tinsab quddiem il-Parlament biex jiġu protetti il-mara u l-professjonisti mediċi f'każ ta' komplikazzjoni fit-tqala li tpoġġi f'periklu ħajjet jew saħħet il-mara. Fid-diskors tiegħu il-Prim Ministru kompla jenfasizza li bl-emendi fil-Kodiċi Kriminali li tresqu quddiem l-ogħla istituzzjoni ta' pajjiżna li jikkonċernaw it-terminazzjoni ta' tqala f'każ ta' periklu gravi għal ħajja u saħħet il-mara, l-abort se jibqa' projbit u illegali. Dan għaliex mhux qed titneħħa l-ebda klawsola biex f'Malta l-abort isir legali. Fil-fatt il-liġijiet fir-rigward tal-abort f'pajjiżna mhux se jintmessu. Il-Prim Ministru sqar li lan wara dawn l-emendi huwa wieħed b'saħħtu ġenwin u sewwa u kif fil-verità se jkunu ftit ħafna dawk l-ommijiet li se jiġu bżonn din l-emenda, iżda anki jekk tkun om waħda biss li tiġi bżonna, dan il-pajjiż għandu d-dmir li jaġixxi. Robert Abela tenna wkoll li l-emenda se tagħti lill-professjonist il-kenn tal-liġi biex fejn saħħet u ħajjet l-om tkun f'periklu gravi ikun jista' jieħu deċiżjonijiet kliniċi mingħajr ma jħabbat wiċċu ma' proċeduri kriminali li kapaċi waslu għal pena ta' 3 snin ta' priġunerija. Dan fil-waqt li din l-emenda qed issir biss bl-iskop uniku li tiġi salvata l-ħajja tal-omm f'mument li suppost huwa sabiħ, iżda jinbidel f'mument diffiċli għaliex it-tqala iġġib magħha periklu lil ħajja u s-saħħa tal-omm. F'ħin daqstant delikat għall-omm, għall-koppja, min ikun madwara biex jagħtiha l-appoġġ tiegħu? Jien, il-kap tal-Oppożizzjoni, il-politiku, l-isfijiet tagħna, jew il-professjonist mediku biex irid jieħu dik id-deċiżjoni. U dak il-professjonist mediku iva għandu jkollu l-ken tal-liġi li jieħu deċiżjoni favur is-saħħa u l-ħajja tal-omm mingħajr ir-reperkussjonijiet ta' prosekuzzjoni kriminali. Fil-fatt il-Prim Ministru kien skiet fi kliemu u ċara li bil-liġi fis-seħħ fil-preżent meta t-tobba jagħmlu intervent kliniku ikun hemm ksur ċar tal-liġi tal-abort. Tantu hekk li hawn Dr. Abela spjega li f'ċirkostanzi bħalma jiġri f'Mater Dei biex it-tobba ma jitresqux bi proċeduri kriminali kienet tintalab immunità mill-Avukat Ġenerali li evalwa każ u kien bekk li l-każ ta' Andrea Prudente xpruna diskussjoni b'saħħitha fuq dan is-suġġett. Fid-diskors tiegħu Dr. Abela qal li fil-prinċipju tagħha din id-deċiżjoni tafda lill-professjoni medika u għamilha ċara li fejn hu possibbli il-professjonisti se jagħmlu dak kollu biex iżalvaw ħajjet l-omm flimkien mal-fetu. Il-Prim Ministru Robert Abela aċċenna wkoll għal kliem il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech fil-Parlament li attira lejh kritika kbira għal mod ta' kif iżżuffjetta b'mara f'sitwazzjoni ta' emerġenza medika fil-waqt li tefa' dubji fuqha. Lil-kap tal-Oppożizzjoni ngħidlu għandek kull dritt illi ma taqbilx. Jekk trid toġob lil min poġġik fuq is-siġġu affarik u għamel li trid. Jekk trid tagħmel minn kollox biex issalva postok dik hija deċiżjoni tiegħek li żgur mhux se nindaħlulek fiha, imma tużax il-mara b'mod daqstant dispreġjattiv kif għamilt fil-Parlament din il-ġimgħa. Dan il-moviment li dejjem ħadem favur l-emanċipazzjoni u l-ħarsien tal-mara se jkun hemm biex jaqaflek. Dr. Abela rrimarka li storikament f'pajjiżna kull bidla soċjali ġiet milquha b'kampanji ta' biża' fejn il-forzi konservattivi u l-Partit Nazzjonalista ingħaqdu flimkien biex iżommu l-pajjiż lura milli jwettaq riformi. Tinsewx ħaġa oħra imma illi hemm min fost dawn in-nies illi dejjem jikkampanjaw bil-biża' illi dawn għadhom jemmnu illi huma biss is-sewwa, illi huma biss għandhom id-dritt divin illi jmexxu, illi jemmnu wkoll illi meta kienu difnu lil missirijietna fil-miżbla u ma kienu qed jinvokaw xi dritt divin illi jagħmlu dan.
jemnu li dak li jippontifikaw għandu jorbot fuq kulħadd barra fuqhom infushom għaliex komdi huma komdu kulħadd. Il-Prim Ministru temm jgħid għal dan il-Gvern kull persuna għandha valur fil-waqt li għandu fiduċja kbira f'pajjiżna u f'niesu. Meta twettaq ir-riformi dejjem se ssib ir-reżistenza, imma quddiem l-isfidi dejjem rebaħ il-kuraġġ li nagħmlu dak li nemmnu li huwa s-sewwa. Is-sewwa għaliex kull persuna għalina għandha valur. Is-sewwa għaliex għandna fiduċja kbira f'pajjiżna u f'niesu.